Nedit politika favur aktar inklużjoni fil-qasam edukattiv fil-gżejjer Maltin. Din il-politika se tara l-implementazzjoni ta' aktar inklusività fil-klassijiet tal-iskejjel tagħna sabiex is-sistema tħares l nkun tifla bħala individwu bil-kapaċitajiet speċifiċi tiegħu. Waqt konferenza li għalija attendew madwar 200 edukatur Il-Ministru għall-Edukazzjoni l-Sport zaza għal riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima għall din il-politika i fuq il-konvenzjoni. L-istudenti kolla u mantitolati li għawdu minn esperienza edukattiva sinifikattiva li fija jistaw ikunu produttivi u relevanti. It-tfal tagħna ġejjin minn familji differenti għandu potenzjal differenti minn xurxinem hemm background ekonomiku differenti, u għallura l-edukaturi jrid ikollhom lodda odda kollha neċessarji, jrid l-arfier u s-support kollu neċessarju sabiex jassigaraw propju li fil-perkors edukattiv ta' tfaltana tagħna dinnatu din nagħtu dak kollu neċessarju f'ambjent li jixraq li tfaltana tagħna sabiex propju jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom. U allura din naraw propju din il-politika, din il-policy il ta' inklużjoni li tħares li diversi aspetti li huma propju dak li jaġnu li tfaltana u jgħinu lill-istess tfaltana fil-perkors edukattiv tagħhom sabiex jirħu dak li huwa il-potenzjal sħiħ tagħhom. Il-politika tfasslet mid-Dipartiment tas-Servizzi Nazzjonali ta' Support għall-Iskejjel fiħdan il-Ministeru. Umbniet minn uffiċjali li faslu l-politika professjonisti u edukaturi fl-imkien ma' studenti u ġenituri. Kem din il-politika kif ukoll l qafas għat-twetti taħħa, ġo adattati ba' li bih l-inklużjoni u l-ekwita jiġu prattikati fil-prinċipju u fil-prattika. Għalek il-vizjoni ġenerali ta' din il-politika hija li jieġi zgurat li studenti kollha jkollhom aċċess għall-edukazzjoni ta' kwalità u appoċċ biex ikollhom suċċess fit-tagħlim. Din il-politika hija mirata lejn edukazzjoni li tkun kapaċi tilqal bżonnijiet differenti tal-istudenti kollha u se tiffoka fuq kif jiġu indirizzati l-imġiba ta' intimidazzjoni l-attendenza l-ġeneri differenti u l-istil ta' ħajja meħtieġ għal saħħa tajba.